Il-Bank Ċentrali qed ibassar li din is-sena l-ekonomija tikber bi 3.9% kemm inqas mid-tbassir preċedenti. Dwar il-prospetti ekonomiċi fis-sentejn u nofs li ġejjin, il-Bank Ċentrali qal li tkabbir mistenni li jkompli jbatti u jilħaq 3.3% fl-2027. Il-bank qal li l-mutur ewlieni ta' tkabbir ekonomiku fis-sentejn li ġejjin se jkun il-konsum privat li mistenni jibqa' jikber b'ritmu maġġel ħafna. Żied jgħid li l-investiment għandu jkompli jirkupra waqt li l-esportazzjoni mistennija li tikkontribwixxi b'mod pożittiv għat tkabbir ekonomiku tul il-perjodu ta' tbassir xprunat mill-kummerċ fis-servizzi. Madankollu dan il-kontribut mistenni li jkun ħafna iżgħar minn dik tad-domanda domestika. Il-Bank Ċentrali qed ibassar li l-proporzjon tad-deficit tal-Gvern mistenni li jonqos gradwalment minn 3.7% s-sena li għaddiet għal 2.6% fl-2027. Ir-rata ta' dejn imqabbla mal-ġid li toħloq l-ekonomija Maltija mistenni li jilħaq 48.7% fl-2026 u jibbatti fi ftit fl-2027. Ir-ritmu tal-ħolqien tal-impjiegi mistenni jimmodera għal 2.4% s-sena d-dieħla u 2.3% s-sena ta' wara, waqt li r-rata tal-qatt mistennija li tonqos bi ftit iktar minn 2.7% sa tmiem sal-aħħar tal-2027. Dwar is-suq tax-xogħol qal li dan mistenni li jibqa' ristrett u dan se jkun fattur ewlieni li jmexxi l-perspettiva tal-pagi li mistennija jimmoderaw għal 3.5% fis-sentejn u nofs li ġejjin. Il-Bank Ċentrali qal li l-inflazzjoni mistennija li tkun fil-livell ta' 2.3% din is-sena minħabba inflazzjoni iktar baxxa fl-ikel u fis-servizzi, għalli din se tkompli tinżel għal 2% sal-2027 l-aktar minħabba inflazzjoni iktar baxxa fis-servizzi. Bħarsa snin li ġejjin il-Bank Ċentrali qal li r-riski huma pjuttost bilanċjati, iżda nota li r-rata tal-għoli tal-ħajja tista' tiżdied jekk jerġgħu jitfaċċaw restrizzjonijiet fil-provvista minħabba konflitti ġeopolitiċi li għaddejjin bħalissa u spejjeż ogħla tal-produzzjoni. Dwar ir-riski fiskali qal li dawn huma fil-biċċa l-kbira negattivi minħabba nfiq ogħla milli mistenni fuq miżuri bħalma u s-sussidju fuq il-prezzijiet tal-enerġija.